Illum qed niċċelebraw il-fatt li Malta ingħatat ir-rotta marittima tagħha u li trid inkorpora l-Sqallija u l-Sardenja wkoll. Fejn il-Maltin issa jistgħu jonkella il-Pellegrini jistgħu jitilqu minn Malta u jaslu sa Galizja sabiex ikomplu l-mixja ta' San Giacomo, hija magħrufa l-iktar bħala l-Camino di Santiago. Nedejna wkoll rotta interna ġewwa Malta, l-mixja ta' San Giacomo, li tibda mill-Imdina tgħaddi mis-Siġġiewi u l-Qrendi teqpa' sejra mill-Lieri, iż-Żejtun ħaż-Żabbar u fl-aħħar tispiċċa ġewwa Sant'Angelo. Fejn Sant'Angelo huwa s-simbolu tal-kavallieri huwa s-simbolu wkoll tal-istorja li torbotna ma' din il-mixja ta' San Giacomo. Il-valur ta' din l-aċċettazzjoni u għalhekk daw l-entitajiet kollha involuti wkoll li huwa l-Ministeru tal-Affarijiet Barranin, Heritage Malta, l-MTA u l-NGO lokali Xirkammini li jieħu ħsieb dawn ir-rotot. Hija li barra li Malta għandha l-prestiġju ta' din ir-rotta, ħafna servizzi issa jistgħu jibdew jingħataw ukoll minn Malta. Allura hemm lok ukoll fejn nistgħu naħdmu ukoll ma' kunsilli lokali, pereżempju ma' providers Maltin ukoll li nistgħu nagħtu aspett ta' turiżmu reliġjuż jew turiżmu alternattiv għal dak li s-soltu nippromovu l-Malta bih.